Il-bilanċ bejn il-ħajja personali u x-xogħol kien it-tema ewlenija ta' żjara li mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela għamlet fil-Bank of Valletta fil-laqgħa ma' tmexxija tal-bank immexxija miċ-Chairman Gordon Cordina u l-Kap Eżekuttiv Kenneth Farrugia ġew diskussi inizjattivi favur il-benesseri tal-ħaddiema. Fost il-miżuri msemmijin kien hemm remote working, appoġġ għas-saħħa mentali b'kollaborazzjoni mar-Richmond Foundation, policies favur id-diversità u d-dritt tal-ħaddiem li jinqata' mix-xogħol wara l-kinijiet tal-uffiċċju. Dr. Bela sostniet li ambjent tax-xogħol li jirrispetta l-ħajja privata iwassal għal aktar motivazzjoni u produttività waqt li semmet ukoll il-proposti fil-Manifest Laburista Int Malta fosthom żieda fil-lif tal-maternità, lif tal-paternity rdoppjat għal xahar u 6 xhur parental leave il-koll imħallsin mill-Gvern. Il-Bank of Valletta huwa wieħed mill-aktar pilastri importanti fl-ekonomija tal-pajjiż. Is-settur finanzjarju huwa importanti ħafna biex idawwar ir-rota ekonomika tal-pajjiż. Ħadd gost nitkellem hawnhekk mal-amministrazzjoni ta' din l-organizzazzjoni li tkellmu miegħi dwar l-impenn ċar lejn il-ħaddiema u miżuri biex isibu bilanċ bejn il-ħajja privata u l-ħajja tax-xogħol. Għaliex meta l-impjegati ikunu kuntenti, is-servizz u l-prodott li joffru ikun dejjem aħjar.